Biża minn dawn l-annimali jekk meqjusa bħala wild jew slavaġ minħabba nuqqas ta' informazzjoni jew mits antiki, speċjalment is-sriep u l-frifet il-lejl. Ħafna nies jibżaw biża sfrenat Meta m'għandhomx għaliex. mis-sriep u l-frifet il-lejl. Meta le, ma m'hemmx għalfejn. Speċjal u anka l-COVID msiken il-frifet il-lejl ma tantxenitom, għax kulħadd waħħal fil-frifet il-lejl għal-COVID. Fil-fatt kellna ħafna calls fil-bidunet tal-COVID għax in-nies jiraw li pereżempju ħdej dar tagħhom fit-triq hemm il-frifet il-lejl u jċemplulna bil-biża' illi daw ħajxerdulhom il-COVID. Daw l-annimali ta' Malta qed li saħna is-sriep tagħna mhumiex velenużi. Daħallek serb id-dar, don't panic. Don't panic, ċemplilna jekk tista' ovvjament tagħmilhom arbar mil fuq u biex dan ma jmurx jistaħba dejjem aħjar għax aħna sakemm naslu it takes nieħdu naqaħin. Però le, m'għandniex għalfejn nibżgħu mill-annimali tagħna, anzi kollha kemm huma, hekkux il-qniefet, hekkux il-frifet il-lejl, hekkux is-sriep, kollha għandhom il-benefiċċju dirett lilna l-bnedmin. Per eżempju, il-frifet il-lejl, l-ammont ta' insetti, l-ammont ta' nemus illi jieklu kull jum, Alla ħares m'għandniex il-frifet il-lejl, għax kieku ara kemm diġà ngergru bin-nemus, kieku nkunu ħafna iktar rar. Il-qanfut huwa a natural pest control, jikoll insetti, jikoll il-bebbux, ġifieri, alright, jekk ikun jatfall għafejna mit-tadam u hekk ħajmur inaqqar minnhom ukoll. Però preferenzjalment ħajmur jikoll l-insetti u l-bebbux, ġifieri huwa ta' benefiċċju għalina. Is-serb jikol il-ġrieden. M'għandniex għalfejn nibżaw minnhom, anzi, meta naraw għandna għalfejn nibżaw għalihom, l-ewwel net biex anke ġenerazzjonijiet futuri ikollhom ix-xorti li jarawhom dawn l-annimali, imma anke l-benefiċċju tagħna bħala soċjetà ġenerali. Il-bniedem ġie wara dawn l-annimali ilhom magħna minn pereżempju l-fkieren tal-baħar ilhom magħna minn żmien id-dinożawri u kieku tara fekruna sewda tinduna għax enormi, tinduna li din hija dixxendenti tad-dinożawri. Daw kienu qabilna. Ma jfissirx li għax aħna iktar intelligenti u nafu nikkomunikaw iżjed irridu naħqruhom u nagħmluhom ħajjithom diffiċli. We can coexist. U iktar kemm aħna insibu mod u mezz kif ngħixu flimkien b'mod armonjuż, iktar ikun ta' benefiċċju għalina u anke għalihom.